Il-koll niftakru it-tluq tagħna mill-iskola sekondarja. Ħafna emozzjonijiet, ħolm, inċertezzi, il-ġenn biex neħilsu, imma fl-istess ħin xewqa għal relazzjonijiet bis-sens lil mill-klassi, suċċess lil mir-riżultati u iżjed libertà biex nagħmlu dak li vera nixtiequ. U l-adolescenti x'jixtiequ? Għal dan Spiritual Development in Schools noffru programm jismu MORE. Maħsub biex jgħin studenti ta' 11-il sena iħejju daqsxejn żgħira għal dak li qed ngħidulu MORE, dak li iżjed. Forsi għalu il-vjaġġ edukattiv huwa wieħed minn dawk li jħallik b'sens ta' dak kollox. U mistoqsijiet l-ebda kurrikulu ma jista' jwiġiblek. Għalhekk MORE jipproponi l dawn iż-żgħażagħ il-fidi l-ispiritwalità jibqa' jkollhom valur importanti fit-tfittxijiet li iżjed profondi tal-ħajja tagħhom. Verament hemm iktar x'nitalmu, x'niskopru u x'nesperjenzaw. Jekk int bħala edukatur għandek aktar kursità, l-ewwel tkun naf dan il-programm huwa adattat għal kull student. Biex tiskopri aktar inħeġġuk iżżur il-ħolqa ta' taħt għal aktar informazzjoni u biex nibdew nagħmlu kuntatt.